Mat-Times barra il-bini tal-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela stabilixxa il-fatti dwar l-impjieg ta' Amanda Muscat lillum il-mara tal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. Irrimarka kif kien hu li termina l-impjieg tagħha aktar minn 3 snin ilu. Id-deċiżjoni illi mhux l-allowance jew il-promotion li kienet ingħatat l-individwal kwistjoni, imma l-impjieg sħiħ li tieqaf li jiġi terminat iktar minn 3 snin ilu ħadd jiena. Jiġifieri ma qatt nistenna b'da rapport tal-Kummissarju għall-Standards biex jiġi terminat u jagħti d-deċiżjoni tiegħu, iżda ħadd id-deċiżjoni tiegħi snin ilu. Il-Prim Ministru innota l-ispin tal-Oppożizzjoni u saħaq lillum il-persuna in kwistjoni ilha ma taħdimx mal-Gvern għal aktar minn 3 snin. Amanda Muscat ilha ma taħdem mal-Gvern minn dakinhar. L-individwa in kwistjoni ma taħdimx mal-Gvern ta' Malta. Il-Prim Ministru spjega wkoll mat-Times dak li qal il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika u dak li ma qalx fejn l-Oppożizzjoni qed tipprova tagħti l-impressjoni li ngħata impjieg fantasma meta mhux il-każ. Mhuwiex każ dan ta' phantom job, u għalhekk illi nagħmel distinzjoni minn każijiet preċedenti għaliex ir-rapport innifsu jgħid illi l-individwa in kwistjoni ix-xogħol, is-sigħat tax-xogħol għamlithom. Dwar dan il-każ, il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika talab għal reviżjoni tal-manwal li għabbażi tiegħu sar l-ingaġġ. Kwistjoni li wasal għalija l-Kummissarju għall-Standards kienet illi il-xogħol li kienet qiegħda tagħmel fuq il-post tax-xogħol tagħha fih dan il-Gvern ta' Malta kien ta' kariga, iżda l-ħlas kien jirrifletti kariga kemm xejn ogħla minn dak illi kienet qed tagħti s-servizz tagħha. U hemmhekk fejn il-Kummissarju tal-Standards sab illi kien hemm ksur tal-kodiċi fil-waqt illi l-ingaġġ sar ukoll skont il-manwal illi jirregola l-ingaġġ. Jiġifieri hemmhekk ukoll tant kemm il-Kummissarju sab illi l-ingaġġ l-impjeg tagħha sar skont il-manwal illi rrakkomanda li għandu jkun hemm reviżjoni tal-istess manwal. It-Times staqsiet ukoll dwar il-fatt li Jason Azzopardi qed jidher għall-eks Superintendent Maurice Kurmi li kien instab pożittiv għal kokaina. Ir-risposta tal-Prim Ministru kienet ċara. Naħseb l-inqas għandhom jikkummentaw fuq dan il-każ huma Jason Azzopardi u Maurice Kurmi.